F'Londra ġie diskuss ftehim ġdid li se jwassal għal sħubija diretta bejn il-Pulizija Maltija u dik Ingliża. Ħabbar dan il-Ministeru għall-Intern fi stqarrija li nnotat laqat f'Londra bejn il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri u l-Ministru għall-Pulizija u l-Kriminalità tar-Renju Unit Kit Morehouse. Dan qed isir brabta ma' ftehim li ġie ffirmat f'Settembru li għadda fejn bħala parti mit-trasformazzjoni tal-istrateġija tal-Korp tal-Pulizija Malti ser ikun hemm aktar kooperazzjoni għal iżjed għarfien u taħriġ. Il-ħidma prinċipali se tkun iffukata fuq is-setturi tal-pulizija fil-komunità, it-taħriġ professjonali u d-diġitalizzazzjoni fil-proċessi korporattivi. Għal daqstant il-ftehim se jassigura l-kooperazzjoni bejn il-kulleġġ tal-Kummissarji tal-Pulizija tar-Renju Unit u l-Korp tal-Pulizija Malti, l-implementazzjoni sħiħa tal-pulizija fil-komunità bħala parti mit-trasformazzjoni strateġika b'kollaborazzjoni akbar mill-34 territorju li fih il-Pulizija Ingliża toffri s-servizz fil-qalba tal-komunitajiet u tisħiħ fil-qasam professjonali u ta' taħriġ mill-kulleġġ tal-Pulizija Ingliż lil korp tal-Pulizija Malti. Il-ftehim jikkonsolidaw ukoll rabtiet twal bejn Malta u r-Renju Unit fis-setturi tal-infurzar tal-liġi u l-ħidma fil-ġlieda fuq livell internazzjonali kontra l-kriminalità organizzata bħal dik ta' traffikar ta' droga, it-traffikar tal-bnedmin u l-ħasil tal-flus. Brabta ma' din il-laqgħa importanti, il-Ministru Byron Camilleri tkellem dwar kif il-Gvern qed jagħti kull forma ta' appoġġ lill-Korp tal-Pulizija. Fil-Korp tal-Pulizija Malti ser ikompli jitgħallem u anke jieħu eżempji tajbin u anke jirċievi l-assistenza kollha possibbli minn dak tar-Renju Unit sabiex nibqgħu naħdmu għal bidla pożittiva fil-Korp tal-Pulizija. U dan sabiex ikollna korp tal-Pulizija li jkun aktar professjonali, li jkun aktar trasparenti, iżda fl-aħħar mill-aħħar illi jagħti servizz aħjar. Min-naħa tiegħu il-Ministru Ingliż għall-Kriminalità u l-Pulizija Kit Morehouse spjega kif il-kriminalità m'għandix frontieri u li l-ħidma ma' msieħba fuq livell internazzjonali hi importanti biex dejjem ikunu miġġielda bosta forom ta' kriminalità. U għalaq billi tkellem kif il-qbil se jwassal ukoll biex ir-Renju Unit jaqsam mal-Maltin l-għarfien polizzjesk fi żjed taħriġ professjonali lill-uffiċjali tal-Pulizija Maltin kif ukoll fl-implementazzjoni t-titjib kontinu fis-servizz tal-Pulizija tal-Komunità.